Wara l qoddisa prezente kadaveri, il korteo funebri komplaf dak li kien laħħar vjaċċa l president Emeritus Guido De Marco. Il-Korteo għadda minn Qoddim Kastilja biex nizel l Qoddim il-Monument tal-Gwerra fil-Florijana, fejn emmek il-membri tal-Forzi Armati il-li kienu għetimesċu dan il-Korteo waqfu f-minuta silenzju u salut biex taw l-ura il-tabut bil-President Emeritus Guido De Marco l-ura lil-Familja De Marco. Il-membri parlamentari kif ukoll numru ta' persuni distinti li kienu prezenti għal qudiesa reġgħu inġabru madwar il-familja De Marco biex jatu għal darboħra il kondoljanzi tagħhom fost l-oħrajn il Martu Vajlit Giannella u wliedu Mario Ġannella u Fiorella. Fost il-muzika funibri l-indaket waqt dan il-moment, għal darbohra il-poplu il-nġabar biex jati l-axħar tislima, sellem il-President Emeritus Guido de Marco biċabċib u f-momenti illi kienu għall-axħar kommoventi b'turija ta' rispet. Min u il-monument tal-gwerra il-kortejo kompla fitriqtu lejn il-ċimiterju tal-addolorata izda għaddaw kol min toro ewlenin fil ħamrun kif ukoll kol il-kazin tal ħamrun Liberty, il-kazin tal ħamrun Spartans il-kazin ta' San Gejtanu, il-kazin ta' San Giuseppe u l-knisja parrokjali tal-Hamrun. Wara il-funeral kompla forma strettament privata. Il-familja de Marco ir er ringrazjaw lil dawk kollha li publikament jew b'mod privat u rew is-sentiment ta' niket u rispett għal mewt tal-Professur Guido De Marco. Il-familja De Marco qalet li għal Guido De Marco il-politika kienet il-mezz Biex jintlaħaq skop wieħed, illi kienet il-kwalità tal-ħajja aħjar għall-poplu Malti u għawċi kollu.